Ftit sigħat bogħod minn Maratona ġbir ta' fondi li se tkun mtella mill-Partit Nazzjonalista fis-sala tad-Dar Ċentrali bl-għan ewlieni li l-Partit isaħħaħ ir-riżorsi biex ikun jista jibqa jwassal il-messaġġ tiegħu lill-pubbliku. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis spjegalna aħjar dwar l-importanza ta' maratona ta' dan it-tip. Dan huwa partit li jiddependi għall-għajxin tiegħu għall-flus li jkollu bżonn biex jiġġenera biex imexxi il-medja tiegħu mill-għajnuna tal-ħafna jagħtu il-ftit imma l-ftit mill-ħafna. Dan mhuwiex il-partit li għandu il-magna tal-propaganda tal-partit avversarju għalina, il-magna li wkoll ta' propaganda min-naħa tal-gvern, min-naħa ta' xandir pubbliku. Dan hu l-partit li jiddependi direttament mill-appoġġ tan-nies li jemmnu fina biex inwasslu l-aħbar, biex nagħtu l-verità kollha u biex inkunu it-tarka favur il-poplu. Francis wassal l-appell tiegħu. L-appell biex il-poplu jkompli jkun ġenerus magħna f'din il-kawża importanti. Wassal l-appell tiegħu wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek meta tkellem dwar din il-maratona waqt l-intervista tal-ħadd. L-iskop huwa wieħed, illi kemm jista' jkun aħna bl-għajnuna tagħkom inkunu nistgħu insaħħu il-messaġġ tagħna. Il-maratona ġbir ta' fondi se ssir it-tnejn bejn is-satejn ta' wara nofsinhar u l-11 ta' billejl. Dan fil-waqt li l-linji tat-telefonu tal-SMS diġà huma attivi. Matul il-maratona wieħed se jkun jista' jsegwi wkoll il-ħidma li qed issir fil-clusters li qed ifasslu il-proposti tal-Partit.